xemx fix-xefa fil-ħodu fil-għaxija is-soqfa ta' djar foqra bid-deb jisfaw miksija minħabba d-dawl ta' qamar li l-kwikeb bih jintfew is-soqfa ta' djar foqra bil-fiddajiet għat-tew. Minħabba d-dawl li jilma ġo seħerbu b'għajnejk u l-ġenna taħt bis-sima li tilab fuq xoftejk dar qalbi għat li f'qajra bġawar il-ġid miksija u tleq bid-deb u l-fidda fil-ħodu fil-għaxija. Dar qalbi għat li f'qajra bġawar il-ġid miksija u tleq bid-deb u l-fidda fil-ħodu fil-għaxija.